L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar mogħdija fl-ilmijiet qawwija, dak li ħareġ karrijiet u żwiemel, eżerċti u rġiel qalbina f'daqqa, jinxteħtu fl-art biex aktar ma qamux, inħlew bħal ftila u ntfew. La tiftakrux iżjed fi ġrajiet li moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa, għadkom attendejtux? Se niftaħ triq fix-xari, xmajjar fid-deżert. Ifaħruni l-bejjem selvaġġi, ix-xakalli u wliet in-nam, għax noħroġ l-ilma fix-xari, xmajjar fid-deżert, biex nisqi l-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi, il-poplu li sawwart għalija biex ixandar it-tifħir tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa lura l-mjassra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħq imtela fomna u bajjat ta' ferħ il-sinna. Kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna, u aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu il-mulej magħna. Bidda l-mulej xortina, bħal widien tan-negeb. Dok li jżrow fid-dmuħ jaħsdu bana ta' ferħ. Kbir femilu il-mulej magħna. Huma sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerja żrieħ. Iżduma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-mulej magħna. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Filippin. Ħuti, jiena not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li naraf il-Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lill-Kristu u nkun ninsab fih. Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik li tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu, il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid nara flilu u l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-dbatijiet tiegħu u nsir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmin mill-imwiet. Minix ngħid li jiena ġa ksibtu, jew li jien ġa perfett, imma nross il-qudiem biex naħtaf dan, bħalma Kristu Ġesu ġa ħataf lili. Ħuti ma jidhirlix li dan ġa lħaqtu, imma ħaġa waħda ngħid, waqt li ninsa lil ta' warajja kollu, jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn min it-tmiem biex nikseb il-premju li għalih Alla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u qgħad bil-qiegħda jallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mgħallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int, imma,
Xitejt? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jixxluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: min fostkom u bla dnub jitfalaw l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mix-xjuħ. Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: dawk fejn hawn mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Il-kelma tal-mulej.